minn ta' xil minuta zejtun kellhom ċans ta' depli fjassa ta' maru fil-vantaġġ meta Leandro Sultana mess il-ballum bidu fil-kaxxa. Ir-referee ordna minn naħata zejtun meta xut minn pożizzjoni angolata ta' Joseph Open up ġim dawra l-corner minn Schranz. Fl-74 minuta zejtun għal-ftit martu pjawx meta daqqa dress mill-fiċin ta' Donascimento Santos wara cross ta' Ognuppi fallet il-mira bi ftit. L-isforzi ta' zejtun. Wara biss 40 sekondu ma fetħu l-iskor meta Joseph Ognuppi rċeva pass fit-tul mid-difiża u għalli avvanza qelep lil Schranz għal-web bxej. Ir-reazzjoni ta' Pembroke kienet waħda immedjata ta'.